Il-Partit Nazzjonalista qed ikun ħerqan li jħammeġ isem Malta mal-Parlament Ewropew b'modi irresponsabbli f'każ wara ieħor mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment sal-immigrazzjoni illegali. Waqt intervista fuq One Radio il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Maltin jafu li l-Partit Nazzjonalista qed jinħeba wara persuni oħra għaliex m'għandux kuraġġ juri wiċċu biex jipprova jtebba' isem Malta. U l-Maltin jemnu fil-fema tiegħi li fil-waqt li jaċċettaw il-konfront anka jibes politiku intern ma jaċċettawx jkun hawn politiċi bħalma qed jagħmlu jiddispjaċini ngħid Simon Busuttil u l-membri parlamentari Ewropew tiegħu illi jippruvaw jeqdew fora bħal Parlament Ewropew fora internazzjonali biex jħammġu isem Malta. Din l-attitudni hija kollox differenti minn meta l-Partit Laburista kien fl-oppożizzjoni. Joseph Muscat fakkar kif meta kien fil-Parlament Ewropew kien hemm drabi fejn Malta kienet tiġi attakkata u ikkritikata. Semma każ partikolari fi żmien Gvern Nazzjonalista fejn kien der internazzjonalment ritratt ta' immigranti illegali mdennlin ma' fish farm f'pajjiżna. Dak il-ħin jien ma kontx Laburist, jien kont Malti. U għamilt dak kollu l-istajt anke fil-Grupp Soċjalista biex niddefendi isem Malta u ma ħallejt il-ħadd joqgħod jirkeb fuq dawn l-affarijiet biex jattakka lil Malta. Il-Prim Ministru fisser kif hu dejjem jara attakk fuq il-Gvern Malti bħala attakk fuq Malta. Dak huwa l-mod ta' kif naħdmu aħna. Il-mod ta' kif jaħdem Simon Busuttil, jiddispjaċini ngħid, li hu jkun Malti u jaqbes għal Malta sakemm ikun hemm Gvern Nazzjonalista. Kif ma jkunx hemm Gvern Nazzjonalista, iħares l-affarijiet mod ieħor. Dan huwa paragun importanti bejn kif kien jaġixxi l-Partit Laburista u l-mexxej tiegħu Joseph Muscat fl-oppożizzjoni u kif qed jaġixxi llum Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista. Joseph Muscat qal li bl-istrateġija tagħhom l-Europarlamentari Nazzjonalisti qed iħammru wiċċhom stess kif għamel meta Simon Busuttil mar fuq ir-raj jipprova jiddieħaq b'Malta. Sektsik li qegħdin jagħmlu il-Maltin mhux ħajaċċettaw dan il-punt. Għax huwa mod ngħid jien ta' min għadu ma femx li m'għadux fil-gvern.